Ismael Habesh, Libjan ta' 52 sena u Muhashi Faisal, Tunezin ta' 55 sena ma nstabux ħatja li qatlu lil Sion Grek ta' 20 sena mis-Siġġiewi f'April ta' 18 il-sena ilu. Sion Grek inqatlet fil-5 ta' April tal-2005 u l-katavru tagħha instab falqa fil-Marsa fit-13 ta' April tal-2005. Mill-awtopsja fuq il-vittma instab li Sion Grek inqatlet bi 17 il-daqqa ta' sikkina. B'7 voti kontra u 2 favur, Habesh ma nstabx ħati li qatel lil Sion Grek. Dan fil-waqt li b'8 voti kontra u 1 favur, Faisal ma nstabx ħati tal-istess omiċidju. Fl-istess verdett, il-ġurati b'mod unanimu sabu ħati lil Habesh b'serq ta' karozza. Dan il-verdett mill-ġurati ingħata hekk kif tul il-jum tal-ġimgħa ingħalaq u ntemm il-ġuri ta' Sion Grek li kien ilu għaddej għal dawn l-aħħar 10 ijiem mid-9 ta' Jannar li għadda. Il-ġurati damu jiddeliberaw għal aktar minn 8 sigħat. Hekk kif il-ġurati daw il-verdett tagħhom, il-qraba tal-vittma kienu evidentament emozzjonati u ħarġu mill-awla numru 22. Fl-istess waqt il-qraba ta' Habesh u ta' Faisal bdew jitanqu fl-awla. Wara li ngħata il-verdett mill-ġurati, l-imħallef Aron Buġejja irringrazzja lill-ġurati u qalilhom li xogħolhom f'dan il-każ huwa lest. Wara id-difiża u l-prosekuzzjoni resqu is-sottomissjonijiet tagħhom dwar il-fatt li l-ġurati ssabu lil Habesh ħati b'mod unanimu fuq serq ta' karozza. Il-prosekuzzjoni talbet li dwar is-serqa tal-karozza Habesh jingħata pina massima dik ta' 8 snin ħabs, waqt li d-difiża qalet li l-pina f'dan ir-rigward għandha tkun ta' sentenza sospiża. Ġie spjegat li l-karozza kienet ġiet ritornata kif kienet u kien Habesh li f'April ta' 18-il sena ilu wassalhom għall-istess karozza. Intqal li Habesh ammetta li hu kien ħati ta' din l-akkuża. Ġie spjegat li huwa kellu il-problema ta' droga li llum ħareġ minnha. Wara aktar minn siegħa u nofs, l-imħallef Aron Buġejja reġa' daħal fawla numru 22 biex jaqra is-sentenza finali dwar ir-raba' akkuża ta' Habesh brabta ma' serq ta' karozza. Fis-sentenza l-imħallef Buġejja ħeles lil Habesh minn 3 akkużi inkluż dwar qtil iżda sabitu ħati ta' serq. Il-qorti qalet li tikkunsidra il-fatt li Habesh għen lill-pulizija u li ritorna il-karozza li seraq. Fil-verdett finali, il-qorti batet lil Habesh 3 snin priġunerija u ordnatlu iħallas l-ispejjeż li saru brabta ma' din l-akkuża. Intant dawn kienu ir-reazzjonijiet tal-avukati difensuri. Ma ntlab nagħti kumment qasir u nagħti kumment qasir. Il-ġustizzja fil-konfront tal-klijenti tiegħi saret għaliex ġew dikjarati mhux ħati ta' dan il-qtil ikraħ. Naħseb li l-ġustizzja però qatt trid issir ma' Simon għaliex il-qattila vera għadhom hemm barra. Grazzi. Kummenti tiegħi huma li l-klijenti tagħna sa mill-bidu tal-investigazzjoni dejjem kienu saħqu li huma innoċenti u ma kellhomx jaqsmu ma' dan il-każ. Illum il-verdett tal-ġurija tuhom ir-raġun u għalhekk saret ġustizzja magħhom u wieħed jittama illi issir ġustizzja wkoll mal-vittma għaliex skont il-vot tal-ġurija li kien vot b'saħħtu ħafna, il-ġurija ddeċidiet illi dawn ma kienux in-nies illi għamlu dad-delitt hekk barbaru.